lesti biex nagħtu futur aħjar lil dan il-pajjiż. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kienet jindirizza riċeviment bit-tema Miegħek għal Malta, organizzat mill-Partit Nazzjonalista fiż-Żurrieq. Bernard Grech saħaq li hemm bżonn il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern għaliex mexxej bi 28,000 euro fix-xahar ma jistax jifhem is-sagrifiċċju li l-maġġoranza tal-poplu jagħmel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar f'kemm il-weda għamel il-Partit Laburista fl-aħħar snin u li ma żammx u saħaq li dak mhux għaqal u politika bil-għaqal tfisser li jkollok persuna tmexxi li twettaq dak li twiet. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech tkellem dwar l-għoli tal-ħajja fejn fakkar kif il-Gvern m'għandux soluzzjoni għal din il-pjaga, tantu hekk illi fil-manifest elettorali Roberta Bela qal li se jindirizza l-għoli tal-ħajja iżda dettalji dwar kif ser jagħmel dan ma qalx. Bernard Grech fakkar kif il-Partit Nazzjonalista ilu għal ħafna xhur jitkellem dwar dan is-suġġett u fakkar li se jagħti fond ta' 40 miljun euro lin-negozji biex bekk iżommu l-prezzijiet stabbli. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista għal din l-attività kien hemm Anne-Marie Grech, il-Viċi Kap David Agius, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista fuq il-5 distrett.